Saloni kont kif għamilt. Bdejna ta' bdejna ta' ma nant bdejna. Nitkellmu ħafna fuq Nitkellmu fuq Carlos u l-hair transplant. Yes. Il-ħin koll episod, tajda, koll episod. Xiex li għamilt hair transplant? Mela inti għamilt hair transplant. Għamilt hair transplant. Bisser li għamilt hair transplant. Hair transplant. Et najdlek, mela. U kemm li għamiltu? Xarej? Le, xi 7 xhur. Sabiex, proset, ċaraqli. Prosit, vera ġik sabit. Hair transplant. Hair transplant. Ma jina l-lum guest għand il-Saraja. Yes. U ekk għazilta bħala l-guesti għaj l-ewel netax jinu Saraja kena 4 konverzazzjonijiet vera profondi u vera ek laqtitni Saraja kemm profonda anka per eżempju fuq l-imħabba tkellimna ħafna fuq l-irġiel, vera? U l-uġieħ tal-qalb. Jinsamurina ħal-oħra. Għavolja jina ġow inħobbu ħafna fil-faddita ħabi kbir ta' detalju u kanna u kol konverzazzjonijiet fuq l-imħabba u l-irġilu għek. Ifem. U jina saraw kol kien ħafna xkellek konverzazzjoni per fuq xtamel fuċċek u fejn titin il-pariri xgħandek bżon. Sa xina għamilt hair transplant? Għamilt hair transplant. U inti għamilt il-pija. Il-pija għamlet. Kollox li Għara jimma mil-ċej. Għaxem bigħil għanda dal-app, għanda app u skont xtitati xili t-lala ta' jina mit-imnieħri ma ħadim xieġġa kibber. Għalek għet najdlek u Vera. Intalix għandek il-Joseph. Mela, għandi Joseph ħaġa ħabib tiegħi kbir, inħobbu ħafna karattru vera pozittiv. Ninħabbu nitajru. Wara dajk tajt kemmet kontribda. Ġobni ħafna l-enerġija tiegħu għal-kemm iġennek xi kultant iġennek impandu enerġija u qalbu tajba ħafna. U plas li ġili kellna konversazzjonijiet u naf li f'dan il-kuntest ħanaħseb ħatkun vera interessanti. Profond ukoll. Give it five. Ġiex profond, Rajtu x'jagħmillek, rajtu għattilkom iġennek. 12 għandu 12. Kompliment, dak kompliment enormi. Peter Pan. Peter Pan Isma Karl, għamilna naqqa ram, għajdinna fuq il-ram. Mela, nistaw nibdew. Attenta xizdoq. Li liftit, kellimna fuq Carlos. Dan huwa Marcelo Imperial, gentleman moti li mill-sponsor tagħna Hansa. U mamul bil-sugar cane, dan mhux molasses. Oh yes. U Of course. Għalissa tixorbu. Il-tazzi huma tal-bambu. Inġibu lek kemm trid ġew tibżax. All right, Joseph. Tal-bambu daw? Dawk tal-bambu għax il-kumpanija hija carbon neutral. Vera jfuq. Process. Yes. Mela, l-għanat ħanamlu toast u ħanwedu li ħanajdu l-verita biss. Verita biss. Tutta la verità e nient'altro che la verità. Eżatt, Joseph Avukati ġifiri jifem. Kamu tajja. Tajjeb ħafna. Aw, yeah? Da available to l-istatej li għanna. Kemm Għax il-soġat bax. mhux ħanallu da. Carlos, qassam il-karta għanibattu sigla. Isma, uj, qassam Carlos. Taċ kem kena nis, guys. Jajdunna ħatamlu għadi, għaw nistaw konna dill-loba, tistaw tipo vera, kena respons tal-ostra vera. Kull ma tinkun hemm Abigail, Carlos. Impressjonanti. Dik verità. Onestament, wara l-ewwel episodju tibatulna n-nies biex. Kif se jkollna l-cards, u hekk. Kif Ġifieri qed ħajkonna naħdmu l-cards biex jixtru l-cards, fuqha, so- jekk tidu l-cards kemm tibatulna email fuq admin@take2.mt sewwa. take2TAKETWO.mt. X'qed titħaq Joseph. Jew batuna fuq Facebook nix fuq l-karti. Mela, minn Dejna. ħajibda, Abigail suppost tibda. Nibda jien? Iva, għax nibda jek naħdmu. Isma' jien ġewni karti vera hot. Vera. Jina għandi bnejħot. Just ħanfakkarkom jekk ma tidux twieq. Jekk ma tidux twieġbu tistgħu tużaw l-karta sewda. Ħansaqsir il-Joseph. Bdejna mal-ewwel illum. Illum bdejna mal-ewwel xi ħadda qed nitkellmu ftit mal badna u bdejna. Ħanibda b'waħda Għax Abigail għandha ħafna mistoqsijiet vera hot skonta. Soraya ħassir patata. Gravi, lest? Gravi. Fuq il-mejda u enerġija ta' party, guys. Isma' Karl, Bring ma it on. rajthom il-konverzazzjoni u il-kummenti fuq TikTok fej qalu li ħin kollu titkellem minn taħtu tinterrompini ma nafx. Ma kinti ma taqax titkellem. Alright, naqgħod kwiet. Like how I know, gwerda għada. Vera, silenzju per. Ma vera ma taqax titkellem, guys. U ħanajdilkom jien nitkellem bl-Ingliż għax ma ħalletniex nispiċċa l-aħħar darba. Għax jien moħħi jaħseb l-Ingliż għax hekk trabbejt. Issa meta naġġel biex Ħażin. nitkellem
ma naħsibx fast bil-żejjed bil-Malti. Ma toqgħodx iġġustifika. Le, Joseph, u naġġel biex nitkellem, ġew fl-ispazju qasir li t-tieni Abigail biex noħroġ kelma. Ok, proset. Doqlu nqa' violin, Joe. Mela, Joseph, il-masturbazzjoni. Props favoriti jew sorsi ta' ispirazzjoni x'tuża? Kif qed taraw m'hemmx favoriti. Kif qed taraw Issa tista' tirrispondi jew tista' tuża l-karta sewda. Rising action out bdejna mal-ewwel. Dejna mal fuq. Sors ta' ispirazzjoni. Fuq xiex taħseb? Le, ara, mela. Ħadd tirrispondi ġifieri. Mhux ovvja. Kemm min kien? Ejja nkunu onesti. Min jgħid li ma jismasturbax huwa giddib jew giddiba prima. Mhux ovvja. Parti minn Dak huma natura affarijiet naturali. Issa jiena nħobb ħafna innaturali. U allura ovvjament inħobb aktar is-sorsi li jispirawni naturalment. Per eżempju? Ixrob ġew isma' minni. Ġifieri, ara, mela. Żomm li idejja. X'ta jiġifieri il-fetixistiet? Le, biex per eżempju naf. X'fuq x'taħseb? X'ispirag? Kellek iċ-ċans tuża l-karta sewda ġew. ħaġar. Le, tista' tiġi Meta aħjar. tiżidlu fuq il-mistoqsija. Le, sorsi ta' aspirazzjoni u props. Vera, Jiena- Props ma jużax, props ma jużax. Jiena propjament dak li jattrattani u jaraw zeni sessualment jinbidel ftit mal-mammanu li għaddu Le, ma għanna nitkellmu fuq bħalissa. Kaġranet. bħalissa Ġoħbni dan u la da joġoħbni bħalissa Jew tant m'għandi moħħi attiv. onestament bħalissa naf li tinstema teki, imma vera, max jgħat naqan lav u hija fresh u allura naħseb ħafna fil-partner li għandi bħalissa, jien fil-boyfriend. How sweet. Meta naħseb f'saħħ twalu fil-patata sabaħ għandu. Ovvjament tiġi iktar faċli. Sabiħu, meta tkun in-lab sabiħu. Il-verità illi meta tkun il-love m'għandikx bżonn l-aċċessorji, la tara affarijiet jiena f'pornografija. You really feel sexually kważi whole. Yes. Fimt? Issa, jien nispera u nittama li dan il-feeling sabiħ. Jibqem. Dik. Għaliex. Tittaħdem fuq ma naħseb u biex jibqem, tittaħdem fuq diffiċli taħseb biex jibqem. Jasna, li tibqa' boyfriend dan il-moment li qed nifraħ għalik Joseph, kważi nejra li għax dak huwa wieħed mill-isbaħ żminijiet. Vera. Ma tifuni, mhux qed nikdeb, qed ngħid il-verità. Le, Anzi, tant qed nifhmek Eżatt. Illi jiena jew għax nispiċċa jien ma nemminx fi, meta nkun f'dak il-momenti In love ma' relazzjoni fil-bidu, daw il-momenti ta' sess li qed tajt inti li jkunu veru, m'għandek bżonn xejn iżjed ħelif lilu. Sfortunatament, issa jew għax jinbis jew ma' kull min naf, ma tantx idumu. Imma kwestjoni ta' ftit żmien. il-vibe, il-magic jitlaq. Anka jekk tkun tħobbu kemm tkun tħobbu, daw l-affarijiet sexuali. Naħseb tista' żomm. Ma ċertu long Ma term. naqbilx miegħek jien. Ħanejlek għaliex. Mill-esperjenza personali tiegħek. Meta vera xi ħadd tkun tħobbu u jogħġbok, jiena nemmen illi first of all tkun hemm the sexual attraction. Yes. U tistax jekk ma jkunx hemm l-ewwel spark dik l-attrazzjoni sessuali ma jinbena xejn. Wara 7, 8, 9, 10 snin, jiena jekk vera jkun hemm dik l-spark u jekk verso il-bniedem, jien nemmen issa jiena minix Li xorta jibqa' l-spark nemmen illi sexually you will still enjoy the person albeit in different forms. Jien naqbel ma' Joseph. Dik iva. Jiena kont naħseb ħalek. Li mhux qed ngħid bħala relation kemm ħaddhom Sakemm il-tqajt ma kemm ħaddhom relation tibqa' perfetta kemm tkun fil-bidu aktar milli sexual. Dik li bdejt ngħid. Jiġifieri dak il-ftit xhur jew ġimgħat tal-bidu diffiċli. Issa sexually jkun hemm persuna li toġbok għal-omru, qaqsek tispiċċa. Vera, u tiġri. Jiena kont l-ex-boyfriend tiegħi għamilna 8 snin ngħixu flimkien. Li qatt ma ġbajt minnu sexually. 8 snin bqajt tridu. Għajna ngħixu flimkien u konna koppja. Waqaftin mir-relazzjoni minħabba diversi problemi oħra.
Madux Malta, jgħat pajizu, jiena mur pajizu mizmin għal-żmien, u still dik l-spark sexual li għada hemm. Ġifiri għasek ma nħobbu sirt nħobbu bħala ħija. U xi kultant jew nirrispetta bħala ħabib għax bħala raġel tiegħi ma. Ma ta' tkunu u xi kultant iktar ma jkun untouchable, iktar still tkun daqs li kieku l-ewwel darba. Ġifieri iva dik nemmen biha sexual wise. Ma xi ġifieri tixxaqqa għax inti qed tixxaqqa l-ewwel. Meta mbagħad jibdew deħlin problemi oħra. Ma dik normali jew. Sex f'kapil. Eżatt. Imma dak il-magic tal-bidu li huwa li. Imma dak il-magic tal-bidu f'kollox mhux ġast relazzjoni. Ħajd ħannatu spazju lil Carlos inkella qed jirra. Mela 1, 2, 3, stop. Għajdilna. Mela, inna il-magic tal-bidu f'kollox, mhux biss relazzjoni, f'kollox. Imma kollox fiex, pereżempju, inna tixtri pereżempju tixtri xi ħaġa karozza li vera tħobb. So għall-ewwel inti ħad tkun dil-karozza tkun vera tħobba, mbagħad tidra u imma xorta tibqa' tħobba, imma u problema ħadem ħajkun hemm. U jinnaħseb il-problemi jistgħu saħħu. Isma' ħanagħmel avviż qabel nkommlu sabtux mal-mejda għax qed jagħmlu l-sinjali korro, ha? Din-naħa. Għax aħna ġewza fit-tnejn. Skont se tgħid ġew. Għax nitrenjaw it-tnejn nitrenjaw. Jiena kon naħseb vera illi at the end of the day jistej għal-rispett imma the sexual thing of it dies away. Jien, l-esperienza nista' ngħidilkom, jiena vera kont 100% ġifieri advocate li it is not true. Jekk vera issib il-persuna xi ħadd imma anke sexual tibqa' naqbel. U tispiċċa relazzjoni u kważi tiġi iktar miklub lejh jew lejha. Ġifieri, and that is the beauty of this il-kreatura stramba ma sabiħa li jidu l-mħabba li ma tistax tifima li għandha ħafna forum, ħafna ċuħ kemm jibsamu daqqatik bil-ħadda jibsaw kważi xorta sawet naqbel miegħek perfett. Kieku kienet faċli ma kienx tkun daqshekk sabiħa. Xorta naħseb il-punt ħaġa faċli tixba' minnha malaj. Insomma jien love. Proset, jien ukoll bħalissa. Jiena nemmen bħalek. Ħanaddu għal miss. Soraya. Jien nagħmel question lil xi ħadd. Eħel min. Zita. Il-profa nżib xi ħaġa laqbadna fuq dan il. Tkompli fuq il-xejn. Alright, biddel. Il-profa fuq l-istess suġġett. Aħna social media distance tista' taħdem. Ħansaqsi għalilek, Joseph. Ukoll stratika fuq ġewla. Dej tajjeb, Joe, dej tajjeb. La interessanti. Relazzjoni long distance tista' taħdem. Iva. U sejta tajjeb li għax kelli ħad inkoraġġi xiruħi. Kienu wieħed mill-Kolombja li ma kien jgħix Madrid. Kelli wieħed Taljan u kelli wieħed Ingliż. U kif kienet taħdem? Kif kienu jaħdmu? Dik il-question issa. Soraya biex ninara li wkoll. Għandha bżonn il-lesson Soraya. Ara ħanajdlek xin is-sabiħ ta' a long distance relationship. Li tkun tixtiequ, tkun mixtieq. L-ewwel nett li inti bniedem li ma jkunx miegħek il-ħin kollu bl-Ingliż breathing down your neck. Hemm dik is-sabiħ tagħha. Dik id-desire. Niftakar nistenna l-weekend ġej biex inkun nista' mmur dak l-eċitament, u mbagħad naqbad it-train u ġa xi naqra romantiku nimmaġinani bħal Sofia Loren biex xalla sew dmuħiti. Ġieri fuq il-barku. Romantiku inti, romantiku. U kelli l-Italjan li kien ġi bil-kelba pija u l-kelba kien tiġri fuq itwaqqta għal mal-art dak it-tip. Ma kontx tejr imma pereżempju x'qed jagħmel waħdu. Ħanajdlek jekk tejr, jistanka jkun Malta, għaliex. Imma barra. Ħanajdlek, min irrid jaqlibilek, anke wara l-kantuniera. Jiena tallimta dik u forsi fid-dinja tal-gejz hija titallima għall-bidu tħossa naqra forsi jiena iktar krud, imma mbagħad it's part of life and min irrid jibqa' miegħek ma nħobbok min ma jħobbokx. Next. Però issa beħ tagħha wkoll jiena bniedem illi inħobb naqra l-libertà. Libertà mhux sessuali, ta' ġifieri li mmur ma' dak u ma' ieħor. Li jkollok il-ħin tiegħek. Libertà li jkolli il-ħin tiegħek. Libertà li jekk irid immur id-dar illum u ma nara lil ħadd jew ma nkellem il-ħadd, inkun nista' ntella saqajja u jekk irrid. Għadek qed tissabba Joseph, għadek qed tissabba orbtu Carlo. Mal-art u ħadd ma jgħidli mur neħħieku jew il-flok
namilha. U dik hija ħaġa sabiħa li jkollok il-breathing space. Tiegħek isu jkollok the best of both worlds. Right? Dik il-verità. Ġifieri taħseb aħjar long distance milli jkun viċin li torqod ideh fis-sodda pereżempju. Naħseb illi ndoloq nellek kieku kelli nażel xi ħadd li joqgħod miegħi. U issa aktar li jiena għalaqt il-30. Dina persuna krudili, Joe, dina krudili, dina mara krudili, Joe. Insomma, għax Soraya għanna għatilni xitteki il-ram. Allora, I value more Joe, tiktar inti, Joe, kont iżgħar. Dik li nistamur nuħu drink mingħajr ma jkolli xi ħadd jisma' nkun id-dar fid-9 il-ġerġi ftit toġobni kważi. Where are you going? Why are you going there? Kważi toġobni. Namela ta' bil-ruħi li. Tiddejja. Malti biex ma xfimniex biex tifimni. Mela minn fejnu, Joe? Mill-Ungerija. Pussi. Ne, post. Ek tajda bl-Ungeris. Illallu vera, le. Pussi biex tiddata ħarta. That's a very practical way of saying it. Very sweet. Rispondejte, kux? Ġifiri ħadmet inti meta kellek long distance? ħadmet, un-bat meta kien jiġi u konnu biex il-ukoll, il-kultura differenti. Kem toġobni li jina anka ma' Gabor li Ungeris, jina Malti pur. Jina Malti pur, il-Malti nħobb nikol, Malti nħobb nejt ħafna, nħobb nsabba, Malti li nibki malajr, nis oħra ma differenti. Pittost iktar. Poised. Poised u ma jibkix malajr u mandux. U ġilin kelmu jgħidu għajri shouting u nejdu. Shouting. Għad ma smajtni meta najja. So, allora, daw l-affarijiet kollha jien jaffaxxinaw. Jina għal-jef tal-President Emeritus Guido De Marco, dak il dejjem. Id-diversità hija bħall-arja. Għandek bżon toħoda u tiħu nifsi. Vera, 100%. Isma, ħansaqsi xaħġa Soraya, għalix saqsejta sekkelek ma' interess fija dil-ħagġa, int kellek ġili din il-situazzjoni. Kolla tista' tajt. Allura ngħid. U ma ħadmitx. Ħanara ħadd ieħor kif ħares. Sibta diffiċli. U kif taħdem li jiena minn ħatejma, jiena jura ħafna ma nistax nemmen li. Ma dejt kolli dak li nħobb li kull imma dak għaddejta ċertu punt għax ħadtu for granted ħadtu li anke jekk ikun malla jisajli bilek. Appunto, naf xorta ma nafdax. Ma jkollok naqra iktar kontroll. Tismaġna s-sorajna bil-binocles bil-binocles ma jina egoist. Il-busket li b'sakollox bil-gilis. Isma, ma ħaxix il-busket ma morċ imma teksi su parrokki għamilta, tam. ħaxix u bajnek, jura s-ma milti xo busket imma teksi su parrokki u karozzi folot għamilta. Għajdinna storja tal-parrokki folot. Min daw, ma nistax. Għax tiftijem u Morti segwi xaħad bil-karozza falsa u bil-parrokka u battu fil-fat. Battu fil-fat. U xamli ma tajert il-parrokka? Tajert il-parrokka. Għaddijo sarajja ta' television, għaddijo dik u għaddijo l-oħra d-dajt ħamalla mill. Għax tweġġa, no. Very painful. Tweġġa, zgur. Sit karozzi polizija, ġiliet u tkissir ġotri u ġifiri minn dak it-tip. Astaza mill-gbar. Li l-għada din. Imma tkun ġuwa, tkun ġuwa. Le, ma lefta laqlu ġaħġ zvugajt. I love you. Tajjeb. Joseph, go for it, domanda. Jina. Sissa kullħat lej ġo, Mira. Mela. Ħassaqsir l-lek nifsek ġo. Mux suppost naqrejn. Xet li għal-Abigail. Jena li għal-Abigail. Saqsu għal-Abigail mela. Għajdilna xi moment vera imbarazzanti. Illa kamandi. Mela, limħanajt, Carlos. Jimma nafhomx kollha. Alright, ħanajt waħda. Naf ħafna ma. Meta konna naħdem il-Corinthi Animation Team. U kellna zifna. Ġifieri 50 sen ilu. 60 isu. Tiftakar konna morru fl-imkien. Mela, niftakar jien għadet niżajrek, isni fer. Ġajda fuq il-stage. Għalija għandek tagħmel revelation illum imma. Konna. Għalija għandek tajt l-istorja. Tajt daqsxejn ta' revelation. Ta' meta? Tas-siparju. Tas-siparju. Le, mhux se ngħidi.
Issa tittajdi. Le, mus se ngħidha. Tas-sipar. Le, ħadd ma jafa, mus se ngħidha, Carlos. Tas-sipar, Insa. Sinjuri hemm storja tas-siparju xi darba ħad toħroġ fuq dil-mejda. Wea fuck it ejja, memxa. Tas-sipar. Ħanajdik. Kont għadek żgħir. Carlos, memxa ħanajda. Kont il-pentow tal-MADC Madonna. Tajx dettalji fejn. Imma jafu. Għajt kontet namel. Kontet namel pentow. Full Kien stop. għamel Montanaro u John Montanaro. Komplikati dettalji Et jisfnu biżgur. nothing you. Jitxumbaw eżattament Għati il-ġurnata. għafti tkellem fuqi. Et jisfnu nothing you can say can tear me away. Għati jamlu bieċa. U bda għadda l-udjenza tamel. U ma tjaħsbu li għati jamlu għaxver għati jamlu għatajjeb. Imma li kien ġara. Jien kont koris. Konnet nistaħbew wara l-esti biex noħorġu. B'saqajja l-qatliver u f'daqqa s-set kollu għamel bum waqa. Kellhom jalqu siparju, ġifieri aħna kollha mistoħbina wara. U jiena. Xejn ta' parsi mhux jiena. Issa kulħadd jaf li kienet Abigail mela. Dik kienet daqshekk gravi li ma tgħidix. Jiena bdejt immaġina xi ħaġa vera ħadd barazzanti. ma kien jaf. Li waqaft il-performance il-Manuel. Ħadd ma jafa di llum ħarġet Imma li pubblikament. kont sennajt tal-Quality Animation Team, kanna zifna ta' Beauty and the Beast u il-libsa kienet hekk. Sa' ma konx il-bexej minn taħt. U konna, immorru ntellaw it-tfal, unqodu nisfnu maħħom u jinver nidħol fiha. U Joe, Peppi, kien imexxi l-animation u tana noti wara, għalilna it was really good. We discovered many hidden talents. No, I'm not referring to Abigail's hidden talent. Jina t-najt xet jgħadda, mandiċ talent, u għara skoprejt li ħarġit li z-zejza. Għed nisfem ma xie tifel. Għed nisfem ma xie tifel. Dik vera imbarazzanti. Heavy. Tajba kienet. Heavy. Tajjeb. Oġbitek, Joe, oġbitek. Tajjeb. Jien misli. Carlos inti. 10 lode. Għandina. Soraya din. X'ti preferi? Tiddomina jew tiġi sottomessa? Domina. Vera? Ma kellix dubju jien. Msaqsi. Dik ta' dominant. Le, ma ġifiri inti. No. Inti raġel. Domina. Raġel ti preferi joqot? Ġifiri. Le, ġlida nħobb pjaċir bi argument naraħ iktar raġel. Ġifiri le, ma nħobbx raġel li kull ma ngħid kollox iva xi qridni l-kontra. Li jġilid l-argumenta. Tidu jġilid l He stands his ground. Ġifiri jekk għana kolli dejjem plan B, ma Iżom tiegħu. jinsakru, qatt ma jista' jgħidli jekk u jirbaħli. Inti terba. Ġifiri med ħajdli jekk inkun ġa nofsa jgħidli. Imma mbagħad mhux tiġi bored. Xi ħaġa kbar. Ma tiġix bored u mbagħad li dejjem terbaħ int. Qatt kif niġi bored nibdel. Imma isma'. Okay. Mela, ħanajt xi ħaġa, Nibdel ir-raġel. Isma' ħanati parir. Ħanibda avventura ġdida. Ħanatik parir, Sara. Ħanatik parir. Ħatatik Fuq li parir, bdejtajt l-ewwel. Għax intat li l-spark ma ddumx. L-spark ma ddumx, jekk dejjem tażel the safe person li dejjem ħallik tispiċċa terbaħ int. Titi raġel li miegħu tista' tifhem. Jien joġobni infatti, the challenge toġobni. You need to find a man that you can also lose with. Nitlef ġifiri f'affarijiet kbar. Kollu. Le, li jista' Le, li jista' jpoġġik. Jista' jaqaflek u poġġik postok speċi ta' eżatt. Jiena għamil ta' 10 snin. Jiena meta sibt minn poġġini f'posti għal-moment. Rajt kif se nagħmel. ċorta, Kolla kena timbidel l-istampa u jimbidel. B'xi mod. Fortunatament. Imma jiena naħseb li għal kulħadd differenti. Imma biex teċita ruħek naħseb irid ikollok dak ir-raġel li kultant poġġi postok. Għax hekk dejjem tagħmel bih li trid. Ma jnaħseb kulħadd differenti Abigail ta'. Minix qed ngħid irrid raġel. Imma dejjem terbaħ inti. Imma kif se npoġġiha? Nafx qed tgħid, imma fl-aħħar Li jagħmel li diffiċli u Imma jekk dejjem terbaħ inti tiġi boring għalija. Le? Fil-fattek ġara. Eżatt. L-ewwel boyfriend ta' din ta' relazzjoni twila, nirbaħ. Dejjem jienu kienet tkun vera easy, li mhux boring ġiet mhux fis-snin. Eżatt. Fl-ewwel xahar. Sabiħ li jkun hemm. Le jien inħobb min jerbaħ. Imma niddejja li kolli mbagħad minn ma rridux li jirbaħ li kompletament. Ta' ġifieri. le, tkun sfida ma. Tkun challenge. Tkun challenge interessanti. Le, mhux challenge. U ħanna l kien pereżempju għajjura ħafna. Imma, fix juħiti, Joseph, fix juħiti, sar jalaqti 60 sena, qed nitgħallem naħseb li ċertu ammont, per eżempju, ta' flirt, titħalli jiġri, avolja nejr, għax that's also what keeps it a bit alive, li mhux
tant tejr li toħnoqlu dik il-parti minnu li ma jħatħallex u jiflerti, u inti tiflerti, u tħarsu lejġux inkam dik Jina l-flirting, ġviri, joġobni aktar minn the actual thing. Imma inti jgħat ma Gabor u tiflerti ma xaħat tiħor. Imma mux ġviri najdu ħatmu. Mux over the top, dik it-tikka. Dik il-naqrata. Dik it-tikka. Spice. Jina ma nerx. Ma terxej inti? Ftit li xej. Kif? Ma nistax nifhem għaliex. Verament ma nerx. Pero, irrit li l-partner tijaj, Iska minn tħelu. U allura, inħobb niflerti ftit. U niggestit, u bat namela, xċara. Mi, timbex il-kelma. Timbex. Imma nkun naf l-emel għax naf mill-esperienza tijaj ta' 30 sena ħajja. Illi. Fadallek, Ġo, fadallek. Meta tamelek, you make the other person iktar miklub għalik. Mentri jek inti tkun isek ċuċċaċċassajek, ġbejna bil-edajek, you will lose the person. Jien taf xin il-fine line għalija, taf xin il-fine line għalija ma li jek jiena, per eżempju, għet niflertja ma xaħat biex nġar il-partner tija iktarek, iġi għattirat lejja, dak il-xaħat ma jriċ uħos li jena t-nidizrispetta l-partner tijaj. Dik u koll. Dik il-loba. Li ju mux għet jinduna dak bis, dak li għet mijaj. Imma dik ħataċitak, ma tiġi. Le, ma ħana jillek. Soraya le. Soraya le. ħanqer xaħġu ħaramela. Tajt inti, sabiħa li tajt inti li ġelu jgħajr. Imma li jena ġelni nibżambat illi uħa jgħamil li jek u jena dik marradix. Jek għadni inlaf miegħu. Għaxan laħares jgħamil għax bindaw tal-ġili. Provaċi darba. Provajta. Naċċetta. Imma meta nasal f'dak il-punt li din naċċetta. Inkun wasalt li relazzjoni waslet punt ta' swinging. Jienet nimmaġina. Jienet nimmaġina li Soraya. Jek ħana ċetta di. Xikartu u għamilta u namila. Senna ġivra interessanti. Għalek għetna jdi xaħġa li ħan ġifir, tasal sa swinging. Isak wasat? Jek jina ċettajt li ju jiflertja u jien ma nejrx, għet kważi teċitani li għetna raħ jiflertja. Mela mek indunajt li jina da ma dux tijaj. U tamel swinging. Niddiskutija mija u mbat nibdew. U tħossok okej, ma mbat tamel swinging. Għamilta u ħassejta sa' kem kompleti relazzjoni. Ħassejta okej. Imma mbat li t-speċa relazzjoni. Ma mbat emmek nejt. Mux sena mel fizzi minnu Le, emmek mbat jena. Mbat emmek toħroċ. Lejra kolla. Għalek etnajdlek. Għalek etnajdlek. Nejdlek Għalek etnajdlek. Etna ċetta dik l-bandli. Jek t-tiswingja morru l-bandli u nitbanda l-kentrit. Swinging le. Le, xum batem, mela. Li tiflertja u li tittizja naqra u li tara imma li tajtu xaħtiħor. Ġismek xaħtiħor. Għalek, mux etnajdlek li jutajjeb relationship. Minn ħossa jien. Dik li għatna. Tarax, izgur, mela, mux ek nonqos. Dik li għatna. Illi jek jina naċċetta dik. Imma indunajt li l-accettaj dik dan madux. Kemm inħobbu jien. Li fissess mela jina. U la, ma naqaflert, najdu naqaflert. Jina li ma rridix, mela ma jemilix naqaflert, nkun għadnien lavmi. U dak li. Għet xi kartun tal-manga. Għatrajtom u kif jagħmel Jiena bħal. Meta naċċetta. Stenna, Karl, inti ma tħossokx iktar attirat kif għal-ġowżak lejn mara tiflerti għalek dik in-naħa. Jiena nħossni attirat lej mara li meta nidħol u nkun qed pereżempju ġo parti qed nindu dalej taħarsu lejha. Imma mhux li qed tiflerti għaj. U le ma tikkata. ħanaj, hemm differenza bejn mara li tħobb u mara li qed toħroġ magħha. Le, jiena nemmen li mara li qed toħroġ magħha u okay, you like her, imma mhux li toġbok, imma mhux li tħobba. Dik naħseb naċċetta. Imma mara li tħobba. Ma intom it-tnejn l-istess. Dik no way. Le, aħna tnejn l-istess. ċans jien ħanara ħajflirt. Ma jiena jura, Ma xaħat, jekk naċċetta. Ma nistax. Immur unkompli. Jien ma nistax nifhem kif jien xajjur. Għaliex, fuq kollox, fuq all the other things on earth, per esempio, jekk il-kelba tmur tira il-xaħat mux li qabel ma tqammet id-dar, nejr. Jekk il-kelba raqdet fuq xaħat ieħor mhux fuqi, nejr. Imma mbagħad fejn. Le, jiena lejra zero. U ma nerx għax naf illi two reasons, one li jekk nejr tiġi kontrija. U two, jekk ma jridx, jekk xeba, next, aħjem liħli l-ħin. Naraj.
Mela jien imiss, mela jien nafsan saqsi lil Soraya u naħseb nafxin ir-risposta ma nixtieq nismagħha. Okay. Għajt għax qatt ma Sinjali għax qatt ma la taf x'inhi ġa tkellem. Jista' jkun li le, imma qatt ma smajta fil-profond il-ħaġa. Ħansaqsilek ma loħna mal-mentions u ħseb naqa' fuqha, okej? L-ikbar ostaklu li ffaċċajt u kif inbdilt. Okej, ħseb naqa' fuqha. U sa tant ħan ringrazzja lil m'għadniex nara, Ultimate for their support and the coffee machine bl-Ingliż biex jqogħdu jajruni. Ejja mela. Għal-magna tal-kafe. Jena, indunajt kemm qed attenti l-lum. U tal-li dejjem is-supportjawna, all right? Ktbhom li bil-Malti dal-boħra jgħidin. Nokla għad-dizin tal-cards u logo, customization għal-printing tal-cards. Kif tgħid customization bil-Malti? Joseph. Nazzjon ta' customizzazzjoni. Aw xali, Li dejjem jieħdu ħsiebna okay home għaddi l-amara u dekorazzjonijiet. Visit jadwal, CMYK għal PVC boards u fl-ħar mill-aħħar il-ħansa semmejtu inti għal dan tal-ġen. Mela, għajdinna, Soraya. L-ikbar ostaklu li faċċajt kif imbdilt. Jena, waħda li l-ostakli ma tantx nibża minnhom jiġifieri b'samħaw. Nitgħallem jew ngħix bihom jew. Bħalek jien. Nitgħallem kif meta tgħid ħobbhom la ma tistax teħles minnhom. Imma bħala ostaklu per se jiena naħseb meta ovvjament tibda transition. Imma mhux miegħi personali jew familja, mhux dik it-tip ta' ostaklu kelli jien. L-ostaklu kien li jiena kont f'relazzjoni ma' bniedem gay għax jiena kont nemmel li jiena gay. U kien l-ewwel boyfriend tiegħi. Kemm ostaklu kien mhux kif naċċetta jienu kif se ngħixu kif se noħroġ. Kemm kont ilek miegħu? Meta ndunajt jien li jien persuna transessuali u mhux gay, naħseb xi sentejn tlieta ngħixu flimkien. U kemm kont ta' kemm meta qatt jiena gay? Gay 19. U mbagħad transessuali 22. 23. Xogħol tibda bi cross dressing. Imma mbagħad l-ostaklu kien li da mhux se tibqa' taħdem bejnietna. Naf li ma tistax tibqa' taħdem. Minna tiegħi forsi b'xi mod. Kont nemmen li kont inħobbu dik il-ħabta. Sakemm mbagħad indunajt xi fil-verità meta mbagħad jiena bdejt relazzjonijiet ma' rġiel straight. U mbagħad indunajt. Imbagħad jiena indunajt li sfortunatament il-da kont naħseb li nħobbu ma mhux veru. Kont inħobbu. Imma inti dejjem tgħaddi minn dik l-esperjenzi biex titgħallem fuq kemm nifsek. Imma l-ostaklu kien kif se ngħidha kif se jsir minnu. Għax ħajweġġa. Għax se jweġġa da kien jgħix miegħi kien jaħdem miegħi. U kif kien? So basically ħajtu bbażata fuqi. Allora jiena da ma stajtx naqbad u ma rridx li naqbad u naqtaw minn ħajti totalment imma jiena ma nistax beda diħel fin-nofs boyfriend il-ġdid u ngħix din ħajja kienet dik l-ostaklu li kelli. U kif kienet imbagħad kienet jibsa fil-fatt? Le lanqas. Le. Sibta jibsa u ma kienx. Nitkellmu sal-lum, ġifieri fem x'inhi baqa jaħdem miegħi, ġifieri jiena ma waqaflux ta' ħajtu. Jaf x'inhi l-sitwazzjoni u dawwar ta' forma ta' ħbieb. U inti għad li speċa tibda bil-cross dressing u kif, how does it manifest? Ġifieri bil-mod il-mod, tipo hija emozzjoni ġewwa fejn. Easy. I mean biex nispjega. Għax jien niftakar meta bdejt inħoss xi ħaġa. Taf kif meta tibda tħoss dik jien bdejt bl-iskuża tal-istage u xaġa li kif ovvjament kulħadd jaf il-ħobbu. Teatru stage u jiena kont nemmen illi. Kont iġiba skuża. Le, ma kontx nemmen l-iskuża. Kont hu pjaċir. Kont nieħu pjaċir nagħmlu, kont nemmen illi dik hija karriera għalija. Imma li beda jiġri kull weekend illi jien għandi show. Iktar ma nilbes. Iktar tu pjaċir. Ġifieri kif nasal id-dar ikun nistaqs ninża. Fimt? U ngħix għall-weekend ġej show. Għabdajt ngħid jiena dik iktar mill ta' fost il-ġimgħa. Mbagħad tibda żejt sakemm ma tibda tgħix practically ta' mara. U kemm hu sabiħ li fl-aħħar issib lilek innifsek? Le, mbagħad relieving. Jien m'iniex persuna li kelli ġlied kbir miegħi nnifsi ta' ġifieri iktar kienet il-bidu sakemm ma ċettajt jiena gay. Milli minn gay altra. Vera?
familja. Istra. Sanajtin kont għadni ma ċettajtix, jien asad ma kelli relation, ma għatla ma raqas raġel. Vera? Hillary mbaġġib tlit lift. Imma sanajtin. Ma mara ma. Xejn. Ma mara ħadmiċ. Kelli. Kellek ma mara Kelli. wara 19. Ma adventures. Ma interessanti. Mux li biex niprofa biex. Ma kem kellek żmien ma mara? ċafti tilu. Jina avventuruza. Imma jina avventuruza ħafna. Nista' ngħid xi ħaġa braħ nitqu. Darba kelli ħolma erotika fuqha. Veru! Interessanti. Qom ta' tara Madonna. Mela isma', Ġifieri se naftlek raħsek ċertu. It was just an image. Like, tu għala aktar rab. konna namlu ħafna rehearsals, le. U kelli ġiri kollok, tara fuq. Ħolma bla kontroll. U kienem raġel maħna, u kol famus, ma musan għamnajlek wara minnu. Ofer. Ħallilix li les frasi għaxim sekonda minnom tiġi. Gustus, un bat najlek. Ma nistax najda. Aħer ma tgħidli xiex trabiliku. Ma l-ħol, minti mandekx kontroll, u njafkom il-darba u Fight cliffhanger kbira. fuq minnu raġel. Dak cliffhanger, Najdilkom, fil-break najdilkom. Suppost taf, titfa' Maħni se komplu, għabel ma tgħidilx. Le, ħabba fih. Storytelling, you make a promise, you deliver. Musa najt ħabba fih, le. Għal wara l-kwinti. Tamel weda. Mela, min imissu? Min kien wara, janti so. Jiena naħseb. Ħallik minn da. Ħanaj naqra ruħi. Ara ma, l-ewwel, ara ma ħassaqsi. Ara rax jaħseb Joseph. Għax niblaħħajja. Mux int kont, Joe. Di, issa dik kważi kważi ġew. Naf li xtaqt kont inti, ma mux int kont. Jina għandi di, u kont nsaqsi għalli l-nifsi, missa tant isurdna l-istess ħagġa, ħanna mela l-Carlos. Spicy. Spicy, erġajna. Għad kellek dubji fuq is-sessualità tiegħek. Le, diġa saqsewilu. Saqsawili. Ma jiena Zom. Mela ħaqbes. Le, ġadnija, oħra. No, Għasir nkun naf, ma nafix. Kelli. Bajole. Iva, zgur. Vera. jiena nemmelli kulħadd. Nasab kullħat ikollu. Nasib għati kollu. I mean, nista' nimmaġina li ovvjament, u għax aħna naddu kollha minna, fis-sens parti minna mill-raħet għalik. Xiex, kelli Ħansaqsi għalilek. Nistaw najdu kollha ta' l-esperienza tagħna ta' dubbi fuq sessualità. Eżatt. Jiena. Tkellek? Mela, jien ma kont primarja kont nifanzja tifla. Issa. Ħafna. Kont noħlom bija nħoż dak il-warmth, dawk il-butterflies, niftakar. She was my first crush, naħseb. Istra, right? Interessanti. Ġiri, jiena ma isnix fully. Jien mek intu ngħid. Fully straight. Li minix straight, ma jistax ikun li nħoss dal-affarijiet. Jiena Għaxina nemmen. Għanna, issa u whole shade. Aħna, we are not squares, we are Naqbel, circles. naqbel. Mela, you can never be M jew M. Bħal kollox. I agree. U għallu naħseb li il-pinnur ta' jekk intix Il-bilanċ. male, female, jekk inti tgħid xina raġel u jina mara, naħseb tkun qiegħed Tillimita. tillimita u ma tkunx tgħid il-verità. So I think that dan joxxilla ftit. naqbel. U fil-każ tiegħi, ġifieri Inti kellek attrazzjoni lejn nisa. kelli ħafna. I mean, li tiffanzjani ħafna. Bla You dubju know? ta' xej. U xeba jgħid. Kella zel bejnek u bej Carlos, bla dubju nasalli. Ovvjament. Okay, Joseph, issa weġġajtni, Joe, weġġajtni. Dbus li lew il-Carlos kieku. Bla dubju li le. Thank you. Tfajla bħal di. Grazzi. Mux għax inti mintix sabli. Le, ma Abigail Mux ħanidħol f'din il-konversazzjoni. Le, pero minna ħatijaj, jiena, inti fi zmini, għani 30 sena ilu, tiġi anka kondizjonat mill-ambjent. Jiena laqqas, fin dejjem kont kelli li sbaħt fajliet, ma konnejt, ma naħseb toġobni bjonda. Bat narax ma bjonda, ma naħseb toġobni Kem xaġa nieqsa. U dejjem kem xaġa nieqsa. Imma kont attirat sessualment. Kont inħossajn ukoll. Yes, u nemmen illi għadni anka sal-lum. Ovvja, I mean. Jekk inti jkun Kemm il-darba tnajt li r-radar ikun da. Jekk inti tiġi biex tażel, jekk tgħid li għażel, nirgħu ħanażel raġel. Jekk jiena nara mara li
tat-tirani bil-karizma tagħha, bil-composure tagħha. U ġrat bil-preżenza tagħha. Mixtrila ġojjelli. Inti għal-ġojjelli. Kemm sottili, ġo. So subtle. Vera sottili il-mara ma. Abigail. Għani ġab kuttejja. Da biex iġġan il-gabor. I love you. So ħadoqlu bil-fjorina. Murt nejek ġew. Murt nejek. Kelli opportunità ma rnexxili. Le, jina għaddejt għadik, jina kontu, u għek, tajt naħseb toġobni bjonda, nalele, mela naħseb toġobni redhead, naħseb lele. Kon naddi minnom da, sa' kem sibt il-persuna, ma bat il-karattru. U għaddejt, u kollet għaddaħa, għax konnajt, meta mbagħad nizawrijom, bjonda, brunet, sabiħ, Babdejt najt intelligenti, mux intelligenti, u niftakar. Provajtom kolla ġviri. Kolla, ma ninsa. Xej ma ħadem. ħat wahda, il-Teatru Manuel kien solo piano concert, edin fit-tini fil-lira. U di, dak il-kwitu dak għaddej, serta mill-lijek. Madonna. Kollox rajt jena. Di ma ninsejqax. Di ma ninsejqax, kien martirju bdejt nisara jien. Użu, tamil li jek. U bdejt nisara jien, ruħ tamil li jek. Maġa, pjano wahdu, fit-tini fil-lira, ġo Teatru Manuel. Sejjerek jien. Xej, unbat kif ġrat il-tranzizjoni? Imbat. L-ewel darba li intlaqt. U ġudin, jien dejjem kont konvint illi jina minni li għax fi żmien ma kienx hemm awareness assolut ta' being gay. Il-mġata tgħid isma' jiena gay, però jiena jogħġobni raġel. U nista' nibqa' raġel. Dak iż-żmien bejn forsi anke l-upbringing u x'naf jien, bejn dak il-kukun li tkun qed fih. Taħseb li inti ma jistax ikun qatt tkun qed tidħollok frasek għaliex għalik biex tkun gay f'moħħok titilbes ta' mara. Iż-żmien f'moħħi kelli. Però meta mbagħad wieħed jiskopri u jirrealizza li jisma' this is my sexuality. I can assure you li l-coming out tiegħi kien one of the most beautiful experiences of my life. Filek tajli, naħseb li jekk mhux the most beautiful experience, għaliex meta għawadni niftakarni qiegħed fil-Land Rover, qiegħed fil-qudiem il-lights, qed nistenna lights ilbu u bdejt ngħid. Kos, jiena naħseb li jiena gay. You know, u ħassejt xi ħaġa illi it was a relief. Li taċċettaħħa meta tgħid jien naħseb li. Ma kif, how did it happen? Għaliex kelli l-ewwel esperjenza ma' raġel. Kellek. L-ewwel. Mhux jiġifieri kont għaddejsu u f'daħla ġiet. Inti tibqa' dejjem temmen u taħseb. Imma dik l-esperjenza kif intfajt fiha kellek biża jew le? Meta ġrat? No, ma dak il-karattu tiegħi. You go. Jina bnidem I go for it. And I went for it. And when you went for it. L-ewwel niftakarni wara ġimgħa mortejn il-mama tiegħi. U għettilha ma hekk, you know. And that was the most relieving thing. Liberating. Li dispjaċini li għamilta ta' 25-26. Jiġri meta when I look back jekk tgħidli xi ħaġa f'ħajtek li xtaqt, ngħidlek li kieku jiena għamilta ta' 13-14. Li kiku kienem l-arfin sessuali il-mux fi żmien kien tabu. 30 sena ilu. Kien tabu dak iż-żmien. Allora you don't go there. And din hija l-unika ħaġa li jiena kważi nikkundanna għas-soċjetà ta' dak iż-żmien. Illi tu tabu, ħadd ma jitkellem fuqha, ma le, titkellem fuqha għax it-tfal u żgħażagħ għandhom id-dritt ikunu jafu. Isma, din hija l-ħajja, kif qed tħossok? U naraħ sa ċertu punt ngħid ħlejt l-isbaħ żmien ta' ħajti. Dak l-unika regret. U ma gustajċ it-teenager bħala Joseph kif jiena vera. U nemmen, u l-lum ġurnata ovvjament tinstema klixe, ma dak iż-żmien ma kienitx, illi being who you are ma jindaħallek ħadd. Dak iż-żmien being who you are ħajindaħallek u mhux xi ħadd.
ħajt indaħalek is-soċjetà kollha. Sfortunatament affett ħajtek jiena waħda l-iskola. Ta' tri kelli naħroġ mill-iskola. Għalhekk jiena nammira ħafna nies li huma ta' ċertu età illi fi żmien tal-70-80 kellhom il-gazz u l-kuraġġ jgħixu il-ħajja tagħhom. U wara ġimgħa li jiena ħriġ mill-closet, gay, iddeċidejt li ngħid l-omm il-missieri u allura kienet xi ħaġa li għalija kbira. U ddeċidejt li ngħix ħajti b'dinjità imma b'onestà mhux biss miegħek innifsek. Miegħi nnifsi. U dik u jiena nagħmel appell għal kull minn forsi għax avolja qegħdin fis-sena 2020 hemm ħafna nies li forsi jistgħu jibżgħu. Be honest with yourself, għaliex every second that you don't is lost time. Yeah. That's it. I agree. Nice. Proset, Joe. Evviva, Fodi, evviva. Live your truth. Konversazzjoni vera sabiħa. Live your truth, because life is so freaking short, man. Dejjem ma temm il-possibilità. Dejjem. Le, isma, Carlos is very open. Very open. Isma, inti mis-sakin. Kont ġurnata storja. Vera interessanti. Per eżempju, jiena waħda minn raġunijiet illi fejn bdejt fil-bidunet bdejt inħoss l-ewwel isma' da kif joġobni jien. Hija li jiena dik ħabta kelli 15 għal Lewis iċ-ċifru. Mhux għal Carlos, għal karattru ta' Lewis iċ-ċifru. Mela jiena dan il-karattru kien riditek Carlos, riditek. Bil-Malti isaħħanni. Mela bqajt rajt kif għamilt biex inġejt ekstra fanġli dik il-ħab. Emmek jitqajna ħana. No, ma nexxilix, laqas. Għatta fammi l-ħabs, ċedlaw meta kont il-ħabsi ma kienx hemm. Ma żguri ma kellix nexxilix niltaqa' dal. Żguri ma kellix problema serji fajnek. No, ma Le. Jiena dejjem nifraħ rajt kemm min sabiħ u dejjem ngħidha. Il-problemi serji għadhom sissa għax jiena nħobb dak li hu stramp li mhux normali. Jiena ġiblix raġel perfett. Jiena xattilkom, qedtilkom jiena kien joġobni Lewis iċ-Chief. Ħadna gost. Ħalli ngħidu, inkunu qegħdin ngħidu kollox. Imma dak it-tip ta' karattru. Dak il-karattru. Abnormali. Tajjeb. Isma, by the way, b'dinna s-sajd, għaxissa naqtarti, ma b'dinna s-sajd, għax Soraya għalta npoġġu dinna ħax għandha ġiex msibna. Sora, jina għal-promo għax-Shard of Switches marrit li di u ma stax għax għal-promo kollu ta' dan għamiltu naħa wahda bis. Sibtek ħatejt għax din naħa kienet laħjar naħatijek. Miskin ħana. Ma kelli xaħaz, da kien maħf naħa kienet naħa daqna saw. Mela, diħanza sjela bigħi. Ejja. Vera, I mean, mandiċ għasam, it's completely different topic, ejja. Pero, għandi kurzita. Għajdin. X'tagħmel jekk tkun Prim Ministru għal-ġurnata? Il-lostra. Għal-ġurnata, this is very interesting għalija. Toħroġ minn għand Abigail li hija f'ġurnata. whole circle. So f'ġurnata naħseb naqa' diffiċli tagħmel il-bidliet. Imma li vera kieku nixtieq sanqajjem kontroversjali nrid. I li nbiddel is-sistema tad-distretti biex ma neħlux ma' sistema taż-żewġ partiti. U mhux fuq livell superfiċjali, għax iddejjaqni ħafna li Malta weħenna din il-ħaġa li jew naħa jew oħra. U nixtieq li jkun naħseb kritiku biex mhux jew naħa, jew iswed, jew abjad, jew aħmar, jew blu, li nindunaw li speċjalment meta taħseb fuq il-politika tista' taħseb mod li xjoġobni kif Ma tibdel il-Kostituzzjoni. Eżatt, f'ġurnata naqa' diffiċli. Prim Ministru. Diffiċli naqa' f'ġurnata. Le jkollok influenza mota Prim Ministru. Tagħmel kollox fast forward. Proċess twil. Imma għal-meru hemm intenzjoni ġo. Għax nixtieq li nibdew naħdmu biħsib kritiku, pereżempju. Jien ġieli jitkellem politiku minnaħa joġobni, ġieli jitkellem politiku minnaħa l-oħra joġobni wkoll u ma nixtieqx nibqgħu għax blu jew għax aħmar nirraġuna b'dak il-mod, naħseb jekk ikonna iktar vuċijiet, il-mentalità tal-poplu tinbidel. Oh yeah, give me 5. Proset, Abigail. Great answer. Inti Carlos. Illa Carlos, inti slow jaħuna l-programm. Isma, jiena nmirqum u nanalizza kollox sew f'dettal kbira. Ejja, għanna ħassaqsin. Ħanbiddel kollox jiena, ħanbiddel xi suġġett. Ejja.
Le għanzi ħanżommu suġġett. Ejja. Il-lebi ħanajtina. Ejja. Relazzjoni romantika tista taħdem mingħajr sess tajjeb. Oh, God. Mux inti sfidajt? Ma di mux ovvja li l-imsasija. Li le. Ovvja li le. Żgur li le. U bedu. Hemm nies li. U jek tgħid li iva skont tikdeb. U għajma. Mux skont il-persuna, jekk inti persuna. Jekk it-tnejn li intom. Persuna li mintix sexual. It-tnejn li intom sexual. It-tnejn li intom sexual. Tista taħdem jew le? Ifhem jiena l-ewwel. L-ewwel. Għax ma nafx ġifieri ma tkunx sexual. Jiena minister. Allora naqbel ma' Joseph le ma tistax tkun. Ma ġifieri ma tistax taħdem jiena. L-ewwel boyfriend tiegħi minn sentejn minnu miegħu ma minna xejn. Kemm kellek żmien? 16. Ma kienet ħelwa. Għamel issa. Jiena Abigail, le, sissa. Ma nafx la jkolli 60 sena. Inti ma tistax tifhimha. Le. Inti ma tistax tifhimha, hi ma tistax tifhimha. Le. Għaliex? Għax. Min imma naħseb min. It's very, very rare fl-opinjoni tiegħi. Jiġifieri issa ovvjament jekk inti jkollok ċertu età illi għax bl-età ikun hemm ċertu passage of time, allura ikun hemm. But do you think it's the most important ġifieri jekk pereżempju jkollok relazzjoni ma' xi ħadd fejn intellettwalment vera taqblu, emozjonalment imma sess. L-ewwel. Imma sess mhux eċċellenti. Għaliex the moment illi dak il-persuna jintaqa' ma' xi ħadd ieħor. Arax xi sabbat mal-mejdi, sabbat. Li kollu dik il-connection sessuali ma' xi ħadd ieħor. Ħataqa. Next. I'm being very honest, jiena nemmen. Nemmen, because sex is not only sex, it's also, it leads to love and intimacy. And intimacy in a relationship, in a couple, is indispensabbli. Mela, you can be best friends, ħabib tal-qalb, soulmates, għajdom li trid, yes. Imma relationship goes that step beyond. And the relationship illi inti intimament edha ma dak il-persuna. U tixtieq, bravu, u tixtieqa. Iktar minn dak li jkun hemm. And you become one. Yes. Issa. Aħseb wara kemm ma jkolli xejn. Ma naqbilx ma xi ħadd illi ma tiġix one, imma tkun intellectually. Għalija ma kollha kliem fieraħ. In truth. Viscerali. In facto, de facto, il-verità hi il-bniedem ħadd tiġi attratta sonja. Imma għalli. Le, stenna ma. Jiena pereżempju niġi attratta lejn xi ħadd jekk intellettwalment joġobni ġifieri jiena. Iva, imma x'inhi l-konsekwenza tal-li inti teraħ intellettwalment? X'jiġri? X'tiġi? Okay, fimta. Alright. Ġajda? Tkun tagħmel is-sess Eżatt. U jekk dak ma jkunx dak ma jaħdimx. Jidher avukatta. U ġieli tiġri l-kontra. Wasalni wara. Jien hekk il-mistudenti U ġieli tiġri l-kontra. Il-maġġor parti tiġri l-kontra. X'ġifieri kontra? Li pereżempju niddejti għal xi ħadd ma joġobni xejn kull imma seksi u qegħdin drank u qegħdin ġew bar u da ġi one night stand, imbagħad mill-one night stand tant ikun tajjeb u tant taħdem. Issir relazzjoni. Illi mill-għada mhux hekk. nsejvja l-numri. U ma jibqax one night stand ma jibda jħoġbok. Li ġrat li u għajda ġrat. Le, fil-fatt għaliet toqgħod vera attenta. Iktar mill l-ewwel joġobni. Jien noqgħod ħafna attenta minn ma minn ħankun physical. Però I get attached. Illi to have a good relationship irtu kun hemm the sexual attraction. Yes. Però jekk inti kollok sexual attraction ma' xi ħadd, mhux neċessarjament ser ikollok imbagħad a relationship. Għaliex imbagħad a relationship builds on many other things. Yes. Jiena kull ma kelli f'ħajti relationships fuq dak kollha l-qegħdin. Can I ask a question? Relationship couple. Tlieta. Jiġifieri jiena ħafna mdoq qed insemmi huwa one night stand u avventura. M'għandix għalfejn naħbi, m'għandix għalfejn ngħid daw kienu boyfriends. L-unika boyfriends li kienu tiegħi f'ħajti kollha huma tlieta. Li għamilt snin magħhom u daw kienu l-partner tiegħi. Jiġifieri daw li qegħdin semmu l-hemm u law jiena kollu ma adventure ta' xarej, jew biex nerġa' nieħu xi wieħed minn dawn lura ninkebda minn dawn. Guys, konsa taj. Le, għax jiena mill-esperjenza tiegħi hija di
Ir-relazzjoni tal jaħdmu jew ma jaħdmux. Il-inti l-ewwel ikollok dawk il-xu li tkellimna l-ewwel il-bidu fejn inti qed tiskopri sesswalment u għada hemmhekk. Malli mbagħad dik tibda tiġi regolarizzata tmajna ftit u f'kull relazzjoni tmajna ftit. Se xorta tibqa' sabiħa ma m'hemmx dik il-furja. U mbagħad tibda tinnota l-affarijiet l-oħra. U mbagħad dik l-affarijiet l-oħra jaħdmu. Għandek relazzjoni Le, jiena ma naqbilx. Le, mbagħad tibda l-problema. Jiena naħseb l-affarijiet l-oħra jsaħħu dak l-aspett. Imma jekk jogħġbuk l-affarijiet l-oħra, jekk inti bdejt l-ewwel xarej toġbok mara għax toġbok fiżikament u għaddejja b'dik il-isa train, u mbagħad tibda tiġi normali, u mbagħad tara l-karattru tagħha ħireġ, u vice versa l-mara. U hemmhekk ħansaqsi domanda qabel ma nsaqsi di domanda l kulħadd. Għax Joseph qal meta tibda relazzjoni ma there are other things. What would you say? What would you say is the most important thing? L-iktar ħaġa importanti, the one thing li tajt fi relazzjoni dik irrid jien. Jiena lija l-onestà li semma Joseph l-ewwel l-onestà mija jien nifsi li kapaċi anke għandi dubju fuq il-partner. Jew f'xed inħoss, nista' naqsama miegħu u l-onestà bejnietna. Li l-onestà hija l-iktar ħaġa importanti, anke l-onestà sesswali, l-onestà f'kollox. L-iktar ħaġa importanti u naħseb waħda mill-iktar ħaġa diffiċli imma. L-onestà, l-lajs, għax tibża tkun onest. U jien naħseb li taħdem relazzjoni fit-tul. Jkun hemm onestà kompleta. Diffiċli ħafna. Naħseb li l-onestà, però it builds more than onestà. Naħseb hija rispett. Respect in everything. Yes, you're right. In everything. Rispett hija onestà. Le, mhux bil-fors. Honesty is... Għax tista' tkun honesty, imma mbagħad tkun pastat. Honesty is part of respect. Parti imma kemm inti intelligenti. Mhux taf xejn nifanzjak, men, mhux taf xejn. Imma xejn ħantik eżempju żgħar. Mela, rispett. Vera, għandu raġun, tallimni. Jekk jiena battu għamiltlek li trid naqgħu minn da u ferrajtlek, inti tgħidli thank you. Ħaġa żgħira, imma lilek imlitlek qalbek. Imma lili. Mela, you can be honest with me. Mek nagħmellek hekk u inti bqajt għaddej titkellem. Kemm salvaġġa. So, imma mbagħad you can be honest with me u tgħid isma' kont salvaġġa u jien nitgħallem. Yes, imma jekk int ma titgħallimx. Yes. Billi inti onesta miegħi. Yes. Imma m'għandekx ir-rispett. I agree. Respect. Għandek waħda mis-saqajn. Yes. Ewlenin ta' relazzjoni li hija soppa. U jien nsaqsi lilek Joe. Naqserja, għad ħassejtek vera qrib il-mewt. Le? No. Fil-fatt dika waħda mill-biżat tiegħi. Illi jiena naħseb li xi kultant ħanejx għal-dejjem. Ġieli, jien kelli dik. U dira missira dik għalli l-lum. Jien kelli dik, kessa kam ġalli xi ħaġa u mbagħad. Ġifieri le, qatt ma jiena nħobb ħafna il-ħajja. Jiena bridem minn dawk illi irrid ngħix il-ħajja to the full. To the full u kull sekonda irrid tapposta biex Carlos. To the full, imma kull sekonda jista' jkun nuża. U jekk jiena ħanoqgħod fuq is-sufan u niċċassa qed inħoss titnaħ lil-ħin. Jiġifieri imma tibża mill-mewt jew le? U għaliex inħobb ħafna l-ħajja, nibża ħafna mill-mewt. U rrid niġi u nixtieq u rrid nixtieq nagħmel eżerċizzju minn nifsi li niġi konxju illi isma' inti saraqt il-50 u mux 30. Le, mux 30. Ma jidder ta' 30. Le, ma tiz. Ma tiz. It is, ħalli għamil ċajt. It is scare. You have to make your peace with it. Yes. U illum misir għalli jisma għalli minti xaħtajx għal-dejjem. Ek għallek misir. Għalla għallek ek. Għax jera dejjem naħdem ħafna u ninkwita ħafna. Jina mux workaholic, ta' ma dak li namlu passjoni kbira. Allura, imma hemm ukoll il-fatt li isma' il-ħajja wkoll. Titejxa. Misir dejjem what's life if full of care you don't have time to stop and stare. Iqaf wara l-ħajja, iqaf wara dik in-nemla mixi, dik iż-żunżan li għaddej. Dan affarijiet sbieħ ma nagħtux kasom. Allura meta niġi u ngħid alright, mux ma nħostix close tal-mewt,
Għaliex ma naħsibx fija. Naħseb li rrid inkompli ngħix. U wara xi kultant il-fatt li taħseb il-sma' inti mortali, ta' inti. This is gonna be over. It's gonna be over. Mela, uj. Hu pjaċir, aħdem imma hu pjaċir ukoll. U allura għalkemm qed ngħidlek illi qatt vera ngħidlek onestament qatt ma kont viċin tal-mewt għax naħseb illi l-ħajja tibqa' dejja dejjem day out, però nixtieq illi ġol kemistrija tiegħi, ġol kimika tiegħi inħoss il-fatt li jiena. Jinħammut. Ħanna li kiena l-ewwel darba tani panic attack sib li għandi problema f'qalbi u bidlit li ħajti. U niftakar niddiskrivija jien bħalek, jien dejjem kon naħseb li jien immortali, jien kont immur terapista u ngħidilha jien naħseb li ħanejx għaddejjem. Kon nemmen li din hija ġust ħolma u li it's never gonna happen. Li darba kelli kont għamilġi tests u ċemplu li u għajtuli u tawni diagnosis ta' xi ħaġa gravi. U ġifieri ġrat li ukoll. Ħarġet qalbi tixkemm bkejt. Anka ġrat. Jiena kelli ovarian cyst u ġaluni nemmen li it was cancer. U imma mill-ġrali kien dan, ġifieri għandam vera thankful li ġrat li ħanilek għalfejn. Għaliex tipritka sewwa. Imma meta tiġessi, no, mbagħad hemmhekk qiegħed the crux of it all. U dakinhar niftakarni żammewni hemmhekk ħallewni hemmhekk u qalu li isma' ikkalma toqgħodx tinkwieta daw fajt li jiġru biex imbagħad ma kien xejn minn dan. Kien hemm żball fil-kit tal-testijiet. Kelli nistenna a number of weeks. Oh God! Jerġgħu jagħmlu ċertifikaw illi mela ħassejta dil-ħaġa. U f'daw l-erba' ġimgħa nafx Jova. U kif kont? Kelli kont ħatmut. Uħud mill-iktar deċiżjonijiet u l-iktar affarijiet importanti li kelli nagħmel when I look back f'ħajti. U allura il-maġġorata ngħid l-ewwel nifhem min kien għaddej minn dik is-sitwazzjoni u kienet vera. Nifhimhom sew. U fl-istess ħin tant kienet kedda kbira lija, tant kienet isma' okay, I have to live with this reality and all that. Illi jissek qatt kellha tiġri, naf kif għandi niddilja magħha. Imma forsi mhux qrib il-mewt, imma qrib f'moħħi kelli katastrofi kbira. Li ma kienx minna assolutament. Ma f'moħħok inti kont. Imma, so allora jiena għext momenti diffiċli ħafna ġo fija internament, bdejt nirrealizza u nifhem ħafna situazzjonijiet li qabel ma konx nifhimhom, pereżempju ma tkunx tkun filgħodu. Ma tiġ daw ta' diħla minn ġottija kull filgħodu. Kif ħatmur għal-meeting u f'moħħok għandek li għandek. Ma kontx nifhem meta kien jgħidu l-isma' min għandu depression, pereżempju, tippruvax tifferħu għaliex miskin ma jistax moħħu differenti, ma konx nifhem dik. U x'inti tagħmel issa nafx ġifieri. Jien l-istess għax għaddejt minna, u allura dik l-esperjenza għalmitni għalkemm kienet xi ħaġa illi kienet atroċi għax ovvjament. Eċta u naf issa. Tallimt minna. Jien nixtieq ngħid xi ħaġa. Di tal-panic attack tisteġra għaliex jiena konna jturdaw li għandhom panic attack. Come on, xidju fija, u mbagħad spiċċajt l-ewwel kelli l-ewwel wieħed u fissajt li għandi problema b'qalbi, u mbagħad għamel żmien kelli xi 5-10 panic attacks kuljum ġifieri, kont ħammut. U niftakar l darba tani panic attack uħsib li għandi problema f'qalbi, niddiskriviha hekk filli l-ħajja kienet isa football ground. U filli saret isa kamra żgħira tingħalaq fuqi u ndunajt kemm żgħira l-ħajja. U mbagħad kienu sabu li ovarian cyst u l-istess tawni kedda ħsibt li għandi diagnosi ħażina, però li tallimt ukoll għax jiena persuna bħal Soraya nħobb il-kontroll.
li tallimt li tittintelaq men, li m'għandniex kontroll, li l-ħajja chaotic kif tajda. Chaosu. Kaotika. Marda tajn. Għaxin anka l-biża li jista' jkun xi ħaġa. Le ma ċandi biża. Illum il-ġurnata Ma ċandi biża nintelaq u li għandu jiġri ħajġri. Tant il-ħajja. X'inhi dik li nużaw il-xismu? Your will. Your will be done. Your will be done. Your will be done. Yeah, but your will. Xkunna tgħidulek jiena ħafna stejjer bħal daw f'Farani issa u hekk. U ħafna minn nies jgħiduli meta tgħaddi minna tiġik realtà differenti, tiġik saħħa barranija, tiġik twemmi u fil-fatt vera ġifieri illum il-ġurnata jien jekk ngħaddi minn peress li għaddejt minn dik l-isker li kienet illum il-ġurnata. Yes, you can take it. Yes, I can take it. Eżatt. Isma, pawza zaħir ħanamlu naqa kafe. Who orders, Carlos? Yes. Min irid kafe? Kafe, u kek xejġ, intom. Grazzi l-Ultimate għal-magna tal-kafe, grazzi għal. Xorbu, bad biex nibatukom, kif tukum kafe. Biex iġu ftana, ġibni uftaħ. OK Home, Panta Road Lija. okhome.com.mt. Take-Two tixtieq tirringrazzja lil Ultimate, Nokla, Customize Nation, OK Home, VCT, CMYK, Ron Barcelo Imperial Ram minant Hansa. Kafe, grazzi Ultimate tal-kafe tal-ġen. Bomba, u l-fakkar, għaxet tidu għax kena ħafna nis. Kena ħafna nis. Kena ħafna nis li jishtu jkun jafu jistaw xekwistaw il-karti. Isma, il-karti, ovvjament il-verżjoni li ħat ixtru, intom ħatkun aktar hot sewa. Għal-party, ġu ekkun, ta' fimina. Admin at take2.mt jew through Facebook u batunna messaġġ. Jekk intom interessati. Tawxna. Inti nissek sabiħa. Jiena ħansaqsi. Patata. Tawx naqħalek, Abigail. Qed titkessa insomma. Qed narakom bil-kikri u qed inħossna xi kowżina. Temmen fil-fantazmi u l-ispirti. Iva. Ejsa. Yes, 100%. Kiena nemmen fil-fantazmi spiriti u għaddejt minn esperjenzi illi saħħu li din il-belief. Teorija. Per eżempju. Ma nafx huma, ma nistax nispjegahom, però xi ħaġa, ara jiena nemmen, jekk inti temmen li hemm xi ħaġa wara din il-ħajja, bil-fors ma tistax taqta kompletament li hemm forsi xi ħaġa minna li tibqawnek bħala memorja. Ija, matina l-esperienza. Lek, li ħafna inkun naħdem, għara, l ħaġa kellu waħda fix-xogħol tal-filming. Imma dikka kienet ħott. U bat jiena kon naħdem ukoll. Isma' ħadd qatt malmek li meta tajt storja jekk ma tinix id-dettalji tista' ma tajt. Din istess ħalli qed lilek. Mela, konna qed niffilmjaw TV series partikolari. Giselle. Kenna, kenna Dar. Kenna, meta beda season 2, kenna bżon nuru il-stat mentali ta' waħda mill-karattri, Vivian, li kienet vera maqfula ġewwa u kienet konfuża, u kenna bżon nurwa f'mod tangibli. Allura sibna dar partikolari, il-belt, u bdejna niffilmjaw fija, u din id-dar kienet tal-bliħ. Kienet kurutur twil, u mbagħad kellek it-taraġ u jibda tira kamera fuq kamera. Imma il-kamera ta' fuq net kienet ċediet, kien hemm 4-poster bed. U minn ġodin il-4-poster bed kien hemm travu għaddej. Ix-xita nieżla, dik kienet bellezza. Kieku badna u ridna nibnu set. Ma konniex nibnu set. Haunted House. Imma jiena kont qed naħdem hemmhekk. Tista' taħseb kellha librerija kodba antiki u f'din il-librerija kien hemm illuminated manuscript. Illuminated manuscript huwa ktieb medjevali li kienu jagħmlu assisin bit-penġija. Għadek taħta. Qed ngħidlek bro, incredibly kienet. Issa. Vera, taffettwawk, ġifieri I can understand. Bdejna naħdmu hemm u dina kienet dar waħda, kien hemm djar oħra li nkun nidħol ngħid hawnhekk hawn xi ħaġa jew hawnhekk hawn enerġija tajba, enerġija ħażina. Imma din partikolari kienet storja partikolari. U bdejna naħdmu hemm il-kru kollha u waħda mill-attriċi bdiet tiżviluppa ċerta kondizzjoni f'wiċċa ponot, bdiet trabbi ħafna ponot u ma nafux kif, u bdiet tippanikja u tmur għand dermatologist. Dik kellha wiċċa. U dik kellha wiċċa tnajk bellezza, ġibidina hija tifla sabiħa, clean, bellezza. Imma suddenly. Issa inti bħala direttur inti qastajt tiffilmja. Kien punti illi nippruvaw dawru la wiċċa u ma nistgħux niffilmjaw. Għax kont isma' di. U darba kelli klijenta kont inbiħ djar mill-Italja u
U din id-dar kienet hawnhekk u iktar l-isfel fl-istess triq, mhux ħansemmi triq, kien hemm dar oħra li jien kont nieħu dħol fiha u kont inħoss kemm sabiħa id-dar, enerġija sabiħa wisq. Kont nieħu gost, kont darba kont Qassar. All right, nixtieqa ma somma. U li ġara ħadd hemmhekk, din dejt indawwara u ħadd hemmhekk u daħlet mal-boyfriend tagħha u f'daqqa waqfet hekk ħarset lejh il-boyfriend u ħares lejha alla iva, alla si, vero. Ħriġna qatt li sakkar, qatt li hemmhekk hemm ci sono il-padroni di casa. Għajd bil-Malti. Ġifieri hemmhekk hemm sidin id-dar, hemm fantasmi, qatt li hemm enerġija vera sabiħa, vera pożittiva kemm isaba din id-dar. Għadu hemm. U daħal li fellus frasi, isma'w di. Daħal li fellus frasi, għat nisma' id-dar oħra jien. U Mario ħada fejn niffilmjaw. Mort ġibt iċ-ċavetta u ħadda Ommi fid-dar. bizzani. Li niffilmjaw, isma' di ġew, dina. Ħanoqgħodek lejk. Isimgħu di. Ħatta fid-dar li niffilmjaw, ftaħt il-bib, daħlit li qabżet l-adba, għat li oh Madonna, ħarġet kjudi għalt li ċelmali, għat li hemmhekk hemm il-ħażen. Għat li hemmhekk hemm il-ħażen. Inċempel l-Abigail ħanbidlu d-dar. Di U jien ħanbidlu d-dar. Eżatt. Continuity. Makabra, ġew. Isma' di. Biddinna d-dar. Biddinna d-dar u ħattom ġo d-dar l-oħra. Sabiħa. Li jinvera toġobni. U għattilom trom faħru da għax din it-Taljan għatli meta tidħol ġudar u tħoss din l-enerġija faħħara. Għatli kien tifaħħara diħel bil-pozittività. F'temp ta' ġimatej. F'temp ta' ġimatej, temp ta' 3 jiem. Klirja la wiċċa. 3 jiem klirja la wiċċa, men. L-unika persuna li ma faħħarx id-dar Kien wieħed mill-kru. U għaċċaġġa fuq rasu. Le, darba minnhom l-ewwel ġurnata ma nafux kif tieqa tinstabba ġew wiċċu. U t-tieni ġurnata virga ħadit taqa' timmissja rasu inches u ta' dilna minn ġol monitor, faqatinna l-monitor, iftakar? Mela, jiena nemmen bida l-affarijiet. Nemmen. U għalek għax interessani, għalek għet. U inti ġili kellek esperienza ma? Daqsek ċari li maħen, iftakar meta kontat nitfall iva kelli wahda, imma perez li kont feta tenera minix 100% nkux veru ma ommi tajt li jindajem insostnija. U għadni istiqet nara l-għum dar partikolari, marsa skala, ġifirik nittejx fija l-buznanna tijaj, jgħidu la torri. Jina ġoddi dar kot naffaxxina ruħi, iktar mikera għax isa haunted, b'dar rigor. Iktar inti tixtiq tara. Antika, ovvjament, antika ħafna. Sima eċiren ta' snin. Għatem membri tal-familja ta' jgħixu fija, ġifiri dar. U jina ritnajt u nemmen illi waqt li kontet nilab mal-art minn taħt il-gwardaroba, rajt siq ta' pupu. Minn daw ta' ċarruta tidbanda l reġa daħlet. U bqajt najda dejjem. Meta kbirt iktar u bqajt najda, in-nanna li omma kienet teġġa da' Lejla għandha fil-ta' għalt li toħodix bi kbira, għalt li għalix f'dik il-kamra, il-palazz, il-torri kien ta' assis, u darbere il-wiet xieda fil-fonduq tal-wiet, il-tela sal-gallerija u bil-qata liħa mit fuq s-sodda. Mit bxok barra minn żmien. Bil-qata ġifieri jista' jkun hemm konnessjoni. Apparti jekk membri tal-familja jgħidu li d-dar kienet fiha ħafna. Jien vera nixtieq. Ma nixtieq. Inti temmen ġew. U oħra jiena ġieli attendejt seance ma' persuna illi naf illi hija medium u tlabta biex immur magħha u ovvjament iġġib għajnejk wara bidnejk. Ma dik kwistjoni ta' seance iktar milli. Jiena qed nagħmel hekk waqt titkellmuni għaliex dan il-kurċifiss huwa l-kurċifiss illi kien Berkeley patrierija. Jiena kont għamilt l-ewwel seduta ta' eżorċiżmu fuq il-televiżjoni Maltija. Nitkellmu more than 20 years ago. Eżorċiżmu nemmen li xi ħaġa totalment differenti mill-fantasmi u spiriti. Spiritu. Xitan per se. Entitajiet. Paranormal ukoll. Imma mhux fantasmi u spiriti. Jiena ġifieri, il-fatt li inti temmen fl-ispirti hija realtà, tittoqgħod attent ħafna għax you are crossing very dangerous lines that can bring very dangerous consequences. Bradubju, żgur forsi jiftakru kien nista' veru l-programm. U konna ġibna mara li kellha din is-sitwazzjoni u niftakarni Patrilja kien qalli dal-kurċifiss li għandek fuqek li għadu sal-lum, ma tliftux għadni, ibqa dejjem żommu fuqek. Għaliex
dak li rajtien u dak li meta nismakom titkellmu fuq spiritu, seans, jien nibża ħafna. U meta nibża ħafna, nibża fil-punt li noqotek, titkellmu u nagħmilkom hekk. Imma l-esperjenza li kelli. Għaliex li tagħmel seans, mela. Ma tix tisma' jitkellem, tibża. Għaliex għax jiena naf xrajt. As a poltergeist. Jiena naf xrajt. U naf. Mhux ix-xitan jew. Whatever it is, naf illi dal-affarijiet ta' seances u l-affarijiet ta' Ouija boards huma dak li jiftħu it-tieqa għal affarijiet li huma ta' barra minn hawn. Għalhekk ma tistax tagħmel. Perikolużi. Jiena konvinċejt ruħi li hawn it-tajjeb u l-ħażin li l-ħażin huwa. Dik il-persuna għandha problemi. No, absolutely. Li dak il-ħażin mela, tista' temmen fil-Kristjaneżmu, fil-Buddiżmu, fil-Mużulman, imma jiena nemmen illi what is wrong and what is right. Fil-tajjeb u fil-ħażin. Il-tajjeb whatever vest li tija jista' jkun kif qed ngħidlek kwalsiasi reliġjon, il-ħażin u ħażin. Il-ħażin huwa ikraħ ħafna. U allura meta nisma' hekk u naf illi jekk tagħmel seans, jekk tagħmel dal-affarijiet, you are opening a window. Dik il-kelma qed tiftaħ tieqa biex tpoġġi lek innifsek prone għal dawn is-istituzzjonijiet. So I'm so kelmu nibqa' hija ħaġa u li qed tajt inti dawn l-istess qed tiftaħ l-erwieq. Ma xorta biex miegħek għaliex perikoluża meta inti qed meta tgħid spiritu, dik hija l-afterlife. Hija something. Tittoqgħod attent ħafna u tkun istruit ħafna u għandek ċertu responsabilità bħala xandara u bħal min qed jarana għax one wrong word, one wrong slip, and it can bring an avalanche. Ġebel fuqek illi. So you have to be very, very careful. Jiena naqbel miegħek li jiena ma nfittxhomx u nibża minnhom daqshekk nibża. Jiena kont għalejna kemm żmien kont. Jien ma nibżax. Jiena ma nibżax però ma nfittxhomx. Le ma jiena kemm żmien kont ngħid ma nemmen f'xejn, Jiġifieri kelli sitwazzjonijiet fejn kelli konversazzjonijiet ma' nies involuti ħafna fihom dal-affarijiet. Kelli konversazzjoni ma' nies involuti ħafna f'dal-affarijiet. U konna ngħidhom mhux ħallina. Jiena għadni sal-lum. Sakemm ma tasalx punt fejn. Għadni sal-lum immur qudies u fl-aħħar tal-qudies meta jrott is-salib u jagħti il-barka. Naħlifilkom vera ġifieri, ma' kull qudies li nagħmel nibża sakemm jgħidli fl-isem tal-Missieġ tal-Spiritu Santu Amen. U kif jgħidili għaliex naf illi that is very important. Il-barka li jagħti fl-aħħar tal-qudiesa hija importanti ħafna for your peace and your Imma ma temmix li se jkollok il-paċi mingħajra. Eżatt. Bil-force through it. Mela. Don't you think it's a bit superstitious? No, xi ngħidlek. It can be Christianism, it can be Muslim, it can be Buddhism. Imma the good, il-barka and embracing the good, as against the bad is. That is the question. What is wrong? What is good? X'inhu tajjeb? U x'inhu l-ħażin? What is the wrong? Mela, ħanajdilek jien. Meta tara x'inhu l-ħażin, tkun taf x'inhu tajjeb. Vera. Isma' għandna ċans għall-aħħar Soraya u mbagħad Joseph ħajamel l-aħħar domanda. Jiena? Għajdilna Soraya. Le, kont se ngħid illi ovvjament fejn jidħol kwistjoni ta' sataniżmu xi ta' huma affarijiet illi. Mela, ma nafx l-aħħar domanda tiegħi. Din hija il-pick-up line challenge li naħseb li saħġa sabiħa għal. Namluha kollha mela, namluha kollha. Pick-up line challenge. Isma' spjegaw x'inhi t-tranġifieri motto, x'inhu dal-motto? Le, kif tabbil xi ħadd. Pick-up line challenge. Jiena m'iniex tajjeb fihom. Soap opera! Okay. Nibdow. An interesting pick-up. Tajjeb dan ir-ram. Sora, tlaqna, pick-up line challenge. Pick-up line, mela jiddependi l-mood, jiddependi l-gravità tas-sitwazzjoni, tat-temperatura. Ġifieri inti tmur tagħmel pick-up, mhux tistenna jiġu. Jekk ikun hemm bżonn. Ejwa.
Dependi, kif diġa jitqabelet Ventura uża ħafna ma waħda li vera taħdem. U toġobni, kun vera. Ejja, ħanitalmu, Ma bil-ġej ħażin, per eżempju. Ejja, ħanara, vera biex tajb. Karozza li ġogja hekk faqqa Malti ma wiex. Mela ħalli prova nagħmel karta t-ġogja jiena. Whatever. Mela jiena dejja bil-karozza. Naqbżu. Dawra li b'gloss li ranġassa. Dawra mal-blokku nerġa' naqbdu minn qudiem nitfa' ma' ġembu. Jew ħadem ħafna bil-mobile niftaħitti għal parseqet imparla bla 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 dak li kulli ġbed l-attenzjoni nsellimlu. Jew inkella jekk nara li vera ġobni u ma taħdimx li nsellimlu najjatlu. Ngħidlu daqt miegħek tieni sekonda tosta. Daqt miegħek tieni minuta ta' parseqet tgħid għax attriċi. U joqgħod jistenna. Ma tint kemm li ma narak ma tgħidli sorry. Skużani, ma ħsibtek xi ħadd ieħor. I'm very sorry, vera, ħsibtek xi ħadd ieħor. Imbagħad jew no problem mem, jew no problem madam. Imma ġieli nexxi. Bla, tirnexxi kważi dejjem għax jiena fitta. Ta' ġobli ħan nippruvana, Għajt il-number u daqs li kieku ħattu fis-sodda. Li ħattu il-number biss, tella li l-moral. Ma sekma nisajbja. Step 1, step 1. Nejtatni jem, ma. Nejtatni tajba. Joseph, Le, jiena ma tantx għandi pick-up line, jiena m'għandix pick-up lines, jiena għandi pick-up moves and pick-up looks. Imma you like being picked up or you like people coming to you? Dependi. Ġifieri, jiena I love the chase. Issa jekk tiġri xwarajja. Mela, jien I love the chase more than the prey. Interessanti. Kulħadd naħseb naqdi. Le, ġifieri jiena bniedem illi Nuhu biex ħafna, għalek iġobni dak il-flirting, u it's quite innocent, actually, xumbat when bl-Inglis jgħidu shit comes to shove, ma nagħmel xejn. Imma il-flirting tajt dan demonjat, għax vera nuhu pjaċir. Dak il-benter, il-benter, jekk ma tafx tagħmel benter problema. Joġobni immens. U għalek daw ħafna dating sites u ma jiġbunix. Laqas jien, għax vera mejtin. For me. Nafax ix-qiegħed. Eżatt. Anka jien. I need to chase you, you need to chase me. Yes. Tittamel dak l-effort, irrit nara il-xtamel inti dik iċ-ċirkosa fejn ħares in-naħa l-oħra ma tgħid. Dak il-lob. Jiena kont fuq Tinder u l-fatt li tmur hemm u taf għal xi qiegħed hemm. Jiena vera għalija. Turn off. It's a turn off. Yes, I agree. Il-moment li jiena naf li inti qed hemmhekk għax inti tarani oġġett sesswali, jien mhux bil-forsi oġġett sesswali, ma date. Tinder mhuwiex oġġett sesswali, ma practically kull dating site hija oġġett sesswali. Imma jiena practically jiena murajt li nħobb raġel li jabbejtu minn Tinder jew xi fejsa. Pjuttost jiena m'għandix Tista' tiġik tajba, imma diffiċli. Ħankun skjetta jiena għandi kollha. Ġatli. Daw l-applications għandi, ġifieri qegħdin hemm meta niġi bżonnhom. Ara, jiena mhux il-pick-up line. Imma mhux biex insib raġel ieħor. Jiena ġratli. U qiegħda ċara li ma rridx raġel ieħor. Għax Alla ħares nabbi raġel li jkun hemm. Le, jiena ġratli. Illi nħobbu minn fuq Tinder. U jekk kienu ta' vizzjat bħali l-ewwel waħda bl-applications, jien nista' nafdaħ. Jiena persuna ma nafdaħx miegħi jiddara sibra bil-mobile feed. Jien mhux ivvizzjata, jien kont single, eżatt, u sħabi kollha qaluli bil-fors fuq Tinder. Jien, mela, jiena mhux qed ngħid ħażin, allura jien ħażin qed ngħidlek jien għandi unużaħ spiss. Imma ħala Ma tista' tiġik tajba. Iwa, tu l-ċans ħajdilkom kif nagħmel jiena. Joseph. Jien kieku nagħmellek hekk ara. Bil-lifa, ħana ġu. Le, mhux se nidruħi bil-lifa. Imma ma doffa tħolni, ma naħsibx nista' nreġi għalija, għamilha ma' Karlo. Ħaniprova, ma doff. Nagħmellek hekk ara. Donna. Le konna ovvju ta' ovvju li konna maħna eżat, u m'għandekx catch up line waste your time jekk ikun fadli neġas ngħidilkom illi kif qed tgħid inti li ġrat li wkoll. Ma nispjegalix. Xi ġralet fuq Tinder tajt. Unżomm il-li mhux dejjem. Fl-istess jien nurik kemm jiena vera hekk. Ejja sabiħ. Mbagħad kif tagħmelek
Għat li tista' mhux dejjem, tista' tkun mhux dejjem. Mela jiena l-aħħar relazzjoni li kelli mit-tlieta, ġifieri tielet wieħed fil-fatt minn dating app. Kien għadha kemm ħarġet tal-Facebook, id-dating. Facebook dating. Ma nafx x'inhu. U jien ovvjament qed jiena qegħdem nagħmilha. Tela Mazza? Mazza li qased id-dafanz. Edda tanto ħellu da misa ċikellem li u jiena bil-description ta' x'jienu minix ċara daqs il-kristall. Dak li kun jżomm ċertu paslura. Meħe ħafna. Meta tkun speċjalment naqra iktar public. Imma mbagħad naħseb hemm min ifittex. Żgur, ma nixxi ngħidu. Imma bħal kollox fil-ħajja le. Eżatt. Isma' għandu kursità ma' live brackets, parentesi. Ġieli kien hemm xi ħadd vera hekk. X'jiġifieri? Hekk li tgħid wow, illa possibbli. Li għabbejt xi wieħed ta' barra minna. Dan, minn tliet tratti li kellu kollha tantu ħelu l-tip tiegħi li mill-ewwel jiena ta' li jiena yes hello. Sorry, ma nafx nikteb so, jimportant kelmu kamera. Kif xalli l-kamera. Imbidel kollox. Sadatant bdin żomm il-mobile u bdin qattaw nirranġa xari biex niderlu ħelwa. Imma biex dan u l-punt, dan b'kombinazzjoni kif qed tajt inti għax tista' tgħid kif ġiet. Ħadmet għaliex dal tajt miegħu, morna nieħdu drink, bla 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 bla. Sfortunatament, mandunax xien, mandunax xien persona transessuali, għax u barrani ma qarax il-description sew jew ma femix u ma jafx li fil-setting saħamel li ju interested in transsexuals. U ħadmet hekk. Jien ovvjament mal-waqt li għadna nixorbu kafe. Jien għatlu għax nħobb inkun dejjem straight. Meta jkolli dubju kif da jisaqsi li jisma' ġili kont miżewġa ġili kellek tfal. Hemm xi ħaġa fixxi mela let's be clear. Let me on. U da ma kienx jaf. Imma, il-ħaq tantħa grazzja miħaj il-kumpanija li daċċetta li nerġa' il-ta' miħaj jieħu kafe. U minn kafe ġejna, ta' tzambit minn ta' tzambit ġejna s-sodda. U ħadmet. Kem domt? Għadna ħbib sissa, għadna ninħabbu. Nirrispettaw xoġin sissa. Imma in relationship nejxu fl-imkien, domma 8 xhur. Nistra? That's amazing. U ma ħadmet ċalix u dejjem kellu target li dajrit mara jtiżewġ irġet tfal. Dik tweġġak dik il-ħaġa inti? Ma tweġġanix sa ċertu punt għax jiena laqqas kif nista' jiena naħseb kif kont Ma tix tfal. Mhux għax nħobb tfal, jiena tant inħobb il-karriera tiegħi u ħajti konsa kompleta li ma rridx. Imma jiena taf li neddedika ħajti għal xi ħadd li. Taf li ma jiena li qiegħda single ta' 45. Sfortunatament. Kun hemm momenti fejn ngħid Madonna jiena Nagħmel dat ġid kollu f'ħajti. Le jien ma rridx tfal. Imma ġieli kelli jiena dawk l-eks amount ta' ġiel. Ma nistax intihom dak kollu li jixtiequ għax jekk iridu tfal, jien ma nistax intihom. Ġieli kelli dik il-security. Ġieli kelli. Imma fem. Jiena ċertu punt ma tifetwa tweġġani l-fatt li ħanetilfu. La jrid dak jiena da ma nistax. Xorta ħin. Allura aħjar jiena ma I don't go. Nista' ngħidha bil-Malti għax aqsik da jiskrolja jagħmel ma se jifhimni, ma llum il-ġurnata dan għandu l-partner jiena ħabiba magħha. Tal-ġen, no? Kellhom baby din il-ġimgħa. Tal-ġen. Kif franta l-jom, ħbib. Beautiful story. Ġifieri xort. And you still love each other. Jiena xorta nħobbu bħala. Boyfriend xorta ngħidu kemm nista' xorta. Bħalissa hu love of my life. Istra. U nemmel li hu xorta. Imma tweġġak dil ħaġa, jew le? Le. Il-biċċa l-ironija hi li jiena ert kemm erta li jieħu da traċedji kollha li semmejt qabel li kollha ħabadan. Għax meta prova ma' ħadd ieħor kien warajja. Il-tfajla tiegħu hija qabbli ħafna. So jekk għandha jkun hemm ixju għandha jkollha Mhux right of way. ċarata bejnietna u jtaf. Allura jiena ma taffettwani kważi xejn għaliex f'dan każ jien kont iżejda fir-relazzjoni. Int kontekst. Jiġifieri naqa komplikata, imma biex nippruvaw nifhmu l-istampa. Ħadmet ukoll b'ċikka. Sabiħa ma. How nice. Isma', ħajkonna nagħlqu. Vera ħad gost, It was beautiful. Stidnuna, erġaw stidnu. Vera. Żgur, guys. L-ewwel net. Għax ma sax tabda. Nixtieq ngħid li Joseph għallimni ġiex affarijiet. Pereżempju dil-ħaġa li għat li l-iktar importanti l-onestà, rispett, naħseb vera jinkorpora aktar affarijiet. U Sara jibqajt nikkonferma minn ġew kon naf kemm hu profond kemm nidħlu fil-fond u Sara wkoll komplejt nikkonferma kemm nieħu baż. Nitkell. Le ma u grazzi. Le ma għandek viżjoni tal-ħajja.
Li hija verament interessanti, u anke l-fatt kif tara l-imħabba, I really enjoy listening and I learn from it. U grazzi tal-li kontu daqshekk open. Xiru għatana. Vera, u Love you guys. Tafu l-ħabukom. Namela ċara, kiekom rajċi programmi ta' għabel ma konċi mu daqsek open, imma ta' bejt għara personalitajiet li għatma smajtom jitkelmu b'dak il-mod imma għaw xaħġa. Isma, imma vera nifanzjak. Vera nifanzjak, Joseph. Imma faċli tifanzjak, Joseph. Wara dal-program ħajdu li ħamurru double date. Nifanzjak, Zom, le, ħasru. Ciao, next week, guys. Ciao. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Ultimate Nokla, Customize Nation, OK Home, VCT, CMYK, Ron Barcelo Imperial Ram minant Hansa.